Insellmulkom u nilqawkom minant il-sound effects fejn bħassoltu jkolli lil John miegħi fejn illum ħajspjegalna aktar fid-dettal fuq din il-Full HD Digital Satellite Receiver tad-ditta Alien. Insellimlek John, u nilqak ukoll għal dawn il-3 minuti li ħaddina John. Għajdin nafti John din il-Satellite Receiver għaliex dak li jkun għandu jakkwista. Mela, il-Satellite Receiver kif taf Herman, għaw ħafna fis-suq, għaw ħafna ditti, għaw ħafna kwalitajiet. Aħna nġibu ditta Amerikana li hija Alien, amico Alien, issa id-differenza dis-satellita ma' satelliti oħrajn hija naqra kbar, għaxiex lu ħaġa aktar receiver modern li jeżisti fil-preżent. Issa barra minn hekk inti f'dis-satellite receiver għandek ġiex funzjonijiet ta' satellita mhix waħda, ġifieri issa għandek ġiex kaxxi imma din introdet kaxxa waħda. Ġvordi, mela taħdem fuq ġiex sistemi, taħdem fuq sistema li kulħadd jaf bħalma taħdem Dreambox u affarijiet minn dawn li Enigma 2. U għandha sistema ġdida li deħla fil-futur tagħna fl-Ewropa hija l-sistema Spark. Issa, is-sistema Spark għandek ħafna aktar vantaġġi milli li għandek fuq il-sistema Enigma. Ġifieri xejn partikolari, ġifieri kull ma trid kemm taqlib bila switch. Imma taħdem ħafna tajjeb, ġifieri għandek functions kemm trid, għandek YouTube, Facebook, Gmail, li trid. Okej, ġietira eżatt għandek computer fis-stazzjon ukoll. Fl-istess ħin għandek computer. Hemm biss it-telespetturi interessom milli dina kemm ħatara stazzjonijiet biha, mingħajr ma tħallas flus. Mela, ismani, dik bħala stazzjonijiet hi tiflaħ bħal sa 5000 stazzjon. Issa, stazzjonijiet li ma ħatħallas xejn għalihom. Li huma free to wear. Huma free to wear, jeżistu xi 700 stazzjon. Dak ma ħatħallas xejn. Jinkludu films, jinkludu sports, jinkludu ħafna affarijiet. Jinkludu ħafna affarijiet. Għandek ħafna affarijiet, għandek ħafna stazzjonijiet differenti. Ġifieri f'700 stazzjon inti ma ħatħallas xejn. Okej, m'inti obbligat lejn ħadd. Issa, barra minn hekk inti li għandek vantaġġ iktar minn satelliti oħra di, għax inti tista' tidħol through internet biha. Għax tikkonnetti bl-internet. U tiddownloadja l-film li tittara. Issa, jew tuża ir-remote control tagħha stess, jew nkella tista' tqabdilha keyboard magħha ta' computer normali. U qed taħdem bil-keyboard normali ta' computer. John, il-prezz tagħha din bl-installation b'kollox qed Mela, il-prezz tagħha ngħidlek il-prezz. Għal kull min għandu s-satellite dish. Mela, kull min għandu s-satellite dish kull ma tiswa 250 euro. Tkun għadha sekk. Mela, 250 euro ħatixxi il-satellite receiver inti. Ok, issa, għal dawk kollha li jgħidu jiena rrid kollox mill-bidu, ikun ma tiswa 500 euros. Bis-satellite dish, bil-installation kollox. Bil-moturi, li hemm bżonn kollox. Jiġifieri 500 euros ħatkun għandek id-dar. Installata inti bil-remote f'idejk. Eżatt. Għandek sentej garanzija, aħna mhix dal-tip ta' receiver biss, aħna nagħtu servizz kull tip ta' receiver li jeżisti f'Malta, jiġifieri bħal Dreambox, kull tip ta' receiver, nagħmlulu kollox, jiġifieri nistgħu ngħinuh kemm f'installazzjoni service li kollu bżonn channel list u affarijiet hekk, ġifieri aħna hawnhekk qegħdin open għal kull tip ta' satellita. Mela John, qabel nagħlqu fejn tinsabu bħala sound effects u telefon number. Mela, aħna nistabu ħal-qormi, mela, jew tiġi wara l-poliklinika eżatt, wara l-poliklinik ġifieri triq id-drama, okej? Jew nkella tista' tidħol mill fejn kienet l-ex fabbrika tal-Coca-Cola, first one on the left u second on the right. U telefon number? Telefon number 21480582, jew nkella taqbadna dejjem fuq il-mobile 79421586. Mela aħna nħeġġukom biex tastu wassas għandi sound effects anke jekk iċċemplu għal aktar informazzjoni u dan ir-receiver jista' jkun għandek id-dar u tara mijiet ta' stazzjonijiet. Nirringrazzjakom.